Inti qabel ħalli Dan huwa shooter il-lejla tajba u jekk għandkom xi ħaġa tajba lina. Kemm qasmu nies, kemm qasmu nies, għal-għawdex, Fuq minn 2 miljoni. Ser nagħmluhom iktar. Imma kif għamilkom? U da ta' vapur grek. Dak li d-dum id-dur, Antipatwe. Il-Greki tajbin għal-ġimmijiet, għall-Olympics, għax huma ventawhom, għall-Feta Chase, naħseb. Il-Lighthouse. Il-Lighthouse, mal-vapur tindalu xi. Kiefu. Veru, sewwek. Minnaw però nixtieq ningrazzja il-ħaddima kollha tal-Gozo Channel, nawguraw l-festi tajba. Għax jiena huma jiddirġuni, għandi 4 daqq bil-biba ma huma. Issa, moħħkom hemm, sinjuri. Ħajġejja l-ġimgħa tal-staff parties. Il-ġimgħa fejn kulħadd wara sena kwiet jitlaħ naqra u jgħid dak li għandu jgħid il-kollegi tiegħu. U jitħalltu l-istaff ukoll. Imma dik tajba x'tikkontribwixxi għall-popolazzjoni ikbar. Għax tasta ta' żmien jitwildu f'Settembru. Imma parti mill-korteġġament meta trid tiġbed tajjeb il xi waħda jew xi wieħed hija it-tqejt mhux tal-prodott imma tal-fwieħa. Kif għandna napplikaw il-fwieħa? Mistoqsija bħal dik insaqsu lil Thomas, speċjalista tal-fwieħa. Tom, kif l-aħjar illi sservik il-fwieħa? Normalment, il-fejja hemm tipi differenti. Nista' mmorru bħal aquaperfam, l-aquaperfam peress li m'għandux alkohol jista' jiġi użat sprejjat f'kull area tiegħek, inkluż ix-xar. U bil-kwantità. U bil-kwantità. M'għandix tisaġġera ħafna għax overdo it bħal kollox fil-ħajja. U mbagħad għandna il-normal standard li huwa eau de parfum. Eau de parfum normalment japplikaw ruħu meta tagħmel 2 puffs on each side idealment taħt il-widna ħalli ma jdejjaqx lilek stess bl-ammonti kbar. Biss ħad tiftaħ sabiħ. U tittuża wkoll fil-pols. Fis-sajf idealment. Meta mbagħad għandna stretch de parfum li ħajkunu konċentrat superjuri ta' morru 20-40% in oils, dawk jintużaw bl-istess mod ta' de parfum biss ridott l-ammont għax huma iktar bombastiċi. Issa, x'ma tridx tagħmel bil-fwieħa? Qatt m'għandek tapplika l-fwieħa u tirrabja. Toroka ġifieri. Eżatt. Għaliex? Taħa toroka inti ħadd tnaqqas l-effett tagħha. Hi mhux ħadd tibqa' fluent as it is, ħadd taħraqha letteralment. Allura flok ma sservi dawn it-8 sigħat sbieħ, inti waqqajt ridott ta' 3 sigħat erba'. Tom, grazzi qatt ma kont naf daqshekk informazzjoni fuq il-fwieħa. U hekk issa nafu kif wieħed għandu jilbes il-fwieħa. X'intek tgħid tal-fwieħa tilbisha. Issa fwieħa tagħti bħala regal. Le, fwieħa leħa, xina nemmen il-fwieħa inti tittażilha. Għaseb ma nistax tifhem ma kważi regali kollha Secret Santas kollha. Kollha fwieħa jtuni. Lilek? X'intek. Hekk insemmu r-regali u ħared ara ma jfet lilkomx. Sakemm ma tkunux 100% tafu li dak li jkun vera jridu, tagħtu pet bħala regal. Però jekk inti tixtieq pet, huwa żmien fejn tagħmel karità anke mal-annimali għaliex għax tmur u ssib u tadotta annimali li forsi l-istorja tiegħu mhux daqshekk faċli. Ħammur naraw. Max, imdawrin b'ħafna tates hawnhekk. So wada għalnet l-istorja ta' dal-tates x'inhi kif spiċċaw għandkom. Jisibuhom in-nies barra, mbagħad iċemplu l-animal welfare, l-ambulanza, jiġu ovvjament miġbura, imorru l-klinika, u mbagħad jiġu hawnhekk. Nsibuhom homes. Ġejż minn il-minit u għaw ħafna nies jiddeċiedu li bħala rigal, jew ma ngħidulux rigal biex jiżidu l-familja b'xi mod tajjeb imorru għall-qattus. Issa, għaliex għandhom jikkonsidraw daw il-qtates flok forsi jenna f'tates żgħar u affarijiet hekk x'inhu l-vantaġġ li kollok daw il-qtates? Ifhimni jekk tadotta adult ħajkun diġà mgħallem, ħajkun lest, pa' speċi anke l-karattru taf x'inhu, ikun kitten żgħir għadek ma taf x'inhu l-karattru u jkunu iktar kalmi u kwieti. Barra da fessu kbir. Fessu ħafna. Mela, minn hawn appellawlkom tajjeb ħankellawkom in-number u l-affarijiet kollha kintom interessati pruvaw morru għal qattus illi għandu storja biex nagħmlu hekk xejn u qed tagħmlu ġid doppju fi żmien il-miliet.
dak kien shooter u jħammu nagħmlu tħejjeġ. Għamel inta għamilhom il-ħwejjeġ. Qed jiżdiedu perċentwalment l-irġiel li qed jagħtu l-kontribut tagħhom fid-dar. Ejwa, rajta b'26%. Issa l-mistoqsija hi, Sander, u wieħed minn dawk l-irġiel? Mela, jena meta il-mara tiġi fuq u tajli isma' ejni fix-xogħol tad-dar, jena anzi tant jena kontributur kbir li mħobb ma bid-dettall, ġifieri inti għad-data eżatt meta ħanamilhom. U x'data tkun? L-għada qatt ma nagħmilhom. Għażin, dak huwa raġel għażin. Sinjuri, irġiel, ejnu l-partners tagħkom. Ejja, ċaw għalikom, sinjuri!